il-ftehim x'ifisser fuq l-ekonomija Maltija? Dan ifisser li l-cluster tal-avjazzjoni jkun qiegħed jissoda eżjed. Jiġifieri qegħdin naraw kif kumpanija bħala Teknik illum qiegħda tħaddem iktar minn 200 ruħ, hemm pjanijiet illi ttella l-impjegati tagħha għal madwar 500, investiment ġdid ta' 35 miljun li jfisser valur miżjud l-ekonomija tagħna. Jfisser ukoll illi l-cluster tal-avjazzjoni qiegħed jissaħħaħ u l-Gvern b'reazzjoni għal dan nieda master plan f'Safi Aviation Park biex jassigura illi peress li aħna l-art hija prezzjuża ħafna kull biċċa art li għandna nkun qegħdin intuha l-aqwa potenzjal li jista' jkollha biex nimmassimizzaw il-potenzjal tagħha naqilgħu iżjed flus mill-investimenti li jkunu qegħdin indaħlu minn barra l-pajjiż u jkollna impjiegi ta' kwalità aħjar. Hemm xi proġetti oħra għall-futur fix-xhur li ġejjin forsi? Iva żgur, bħalissa hemm il-Malt Enterprise u l-Malt Industrial Park qegħdin għaddejjin b'diskussjonijiet ma' diversi kumpaniji li jaħdmu fl-avjazzjoni internazzjonali minnhom illi diġà urew interess b'saħħtu ħafna li jiġu hawn Malta. Ovvjament ikun għalina issa li nagħlqu n-negozjati magħhom u naraw li nsibulhom post adekwat biex ikunu jistgħu jibdew l-operazzjoni ekonomika tagħhom f'Ħal Safi.